Il-ġawar minn fejn jiġi? Ġawra mixej ħlief ġebla mnatfa, illustrata u maqtuwa. Biex inkunu preċiżi, mhux kollha ġebel, din pereżempju hija kollha jew ir-reżina ta' siġra fossilizzata. Wara li jsibuhom jew iħaffru għalihom, jaqtawhom b'xi forma jew oħra, forma ta' dema, forma ċatta jew b'xi xtur. Uħud isaħħnuhom ħalli joħroġ iktar il-kulur jew biex jiċċarawhom. Uħud ituhom iż-żejt jew xema biex jagħtu d-difetti. Uħud jagħmluhom finta ukoll. Il-cubic zirconja ta' parsi diamant imma mhix. Uħud ħlief għall-apparenza fil-fatt ma jixbħu xejn lill-ġawra oriġinali, la kimikament u laqqas fiżikament. Oħrajn li jagħmluhom fil-laboratorju kapaċi anke jimitawlhom il-kompożizzjoni kimika u fiżika. U hemm x'timita jekk trid, għax kollox hawn xi 130 speċi ta' ġawra fid-dinja li minnhom 50 jintużaw spiss. Kif taqbad tażel ġawra? Skont jekk hux se tixtriha għax toġbok jew bħala investiment. Jekk se tixtriha għax toġbok, gostik. X'se tixtri? Imsieled, ġiżirana, ċurkett, labra, kollox? X'kulur tħobb? Kemm trida tleq? Kemm tħobba kbira? U x'forma? U fuq kollox, kemm tiflaħ tħallas? Dak li tiżejjen bih juri minn int kemm għandek flus, xi tħobb, anke fiex temmen. Hemm min anke jemmen li l-ġawar għandhom il-poter li jfejqu, li minħabba l-poter ta' kalamita li għandhom joħolqu żona ta' enerġija li taffettwa l-enerġija tagħna. U jekk trid tixtri ġawra bħala investiment, allura tajjeb tkun taf li l-ġawar tista' tikklassifikahom f'żewġ kategoriji, dawk prezzjużi u dawk semi-prezzjużi. Fost l-iktar ġawar prezzjużi tista' tot id-djamanti, ir-rubini u l-eżmeraldi. Fost l-oħrajn minn kollox u kull kulur. Aħmar, ikħal, aħdar, isfar, roża. Jekk se tixtri ġawra, ħares liha fid-dawl u anke jekk jista' jkun taħt lenti. Il-kulur, kemm tkun trasparenti, id-daqs u anke l-mod kif tkun maqtuwa, kollha jagħmlu differenza l-valur tal-ġawra. Anke kemm hi jibsa, kemm rari u kemm moda. Jekk tittamel il-flus bħal kull ħaġa oħra, l-aqwa li jirnexxielek tixtriha birħis u tbiħħa bit-salza. Jekk kapaċi tixtri l-ġebla waqt li tkun għadha mhux raffinata, u mbagħad taqta' l-ġawra int iktar u iktar. Xtrajta? Ħu ħsieba, ħallix tiġri ma' ġojjellerija oħra, ħalli ma tixxellifx. Ħasra wara dawk l-eluf u eluf ta' snin li tkun ilha tifforma.